Il-konsorzju Midi lest jiftaħ diskussjonijiet sabiex Manuel Island tinbidel f'Park Nazzjonali. F'komunikat lill-medja tard il-ħadd bil-lejl, il-Midi qal li lest jaħdem favur soluzzjoni għal Manuel Island. Dan l-iżvilupp importanti f'din is-saga kien riżultat tal-pressjoni kbira li saret mill-laqdiet ambjentali li ġabru xejn anqas minn 29,000 firma. Kif ukoll il-pożizzjoni ċara li ħal Partit Nazzjonalista meta stqar li issa ċ-ċirkostanzi f'din iż-żona tal-pajjiż inbidlu u għalhekk għandu jsir kull sforz sabiex Manuel Island tinbidel f'Park Nazzjonali. Il-konsorzju Midi qed jinsisti li lest għal diskussjonijiet kostruttivi dwar it-triq il-qudiem. Fi stqarrija l-għaqda flimkien għall-ambjent aħjar fakret kif din l-iżvolta importanti seħħet wara kampanja ta' 7 snin flimkien ma' attivisti bħal Moviment Graffiti u 40 għaqd oħra. Bl-istqarrija tindika li bil-perseveranza u meta wieħed jemmen f'kawża ġusta, il-pajjiż jista' jinbidel għall-aħjar. Li Manuel Island isir Park Nazzjonali ifisser li se jkun qed jinħoloq pulmun aħdar f'dan iċ-ċentru urban. Apparti minn hekk, iż-żona kollha se tkun qed teħles minn splużjoni drastika fit-traffiku, pressjoni fuq sistemi ta' drenaġġ u tniġġis fl-arja. Intant mal-270 akademiku u professjonist ippubblikaw pożizzjoni uffiċjali dwar Manuel Island fejn stqarrew li dan huwa mument deċiżiv għal Malta fejn bħala pajjiż nistgħu nagħtu priorità lis-sostenibilità ambjentali, is-saħħa pubblika u l-ġid nazzjonali għal-issa u għal-futur. Dawn l-akkademiċi u l-professjonisti ħeġġew lill-Gvern sabiex iqis mill-ġdid il-futur ta' Manuel Island bħala spazju naturali miftuħ għal pubbliku u ma nsistew li dan huwa obbligu legali imma huwa wkoll opportunità sabiex jiġu indirizzati ħtiġijiet urġenti ta' pajjiżna u l-prijoritajiet pubbliċi attwali fil-kuntest ta' soluzzjonijiet ibbażati fuq in-natura.